Minn background Għammor nixxu daqxejn imsi, ma nimor bil-karozza għanta jiena ġej minn background tal-exercise kif tafu. Kollha hija. Imma waħda mill-affarijiet li ngħid lin-nisien, isma' ħej, jekk m'intix ħadd ikkontrolla l-ammonti li tiekol, oġobni ħafna kif tkellem Mark, ma qalilix binti inti ħelu le, għax jekk bnied ma ngħidilha ħelu le, hemm ċans li malli tmissim bad-darba bil-moħbi ta' anka f'patterns perikolużi ta' binġiti. Mhux ħanidħol fuq eating disorder. Tix titkellem fuq jiena. Ħaspiċċa da biss, ħalli nispjega. Jekk bl-abbundanza ta' ikel jiena pereżempju kilt 4000 kalorija. Il-lunch li kemm irrid nagħmel training biex naħlaq 4000 kalorija. Kieku jiena kilt minflok 2000 dakinhar f'ġurnata, frankajt 2000 kalorija, ara kemm inqas għandi bżonn nagħmel effort biex dak naħarqu u għandi żewġ għażliet, jew naħarqu jew nżommu. U ġas biex inkompli mal-punt tiegħek jista' jkun li forsi mhux il-kobor ta' mil waħda, kemm il-darba tiekol. Sewa pereżempju. Tikol kemm il-darba tikol. Ħansemmi lil ħija ma nafx jekk qed jarani, imma ħija jiekol ħafna spiss. Jikol daqsi, meta niklu fl-imkien, ġifiri bl-istess plaċaġin. Imma wara satej ħajjikol plaċaġ oħra. Ma skont kif ħajjodu l-plaċ u xħajjikol.